Wara li l-Ministru tal-Anzjani Michael Farrugia għalilna li l-anzjani ma jgħawx taħtu, issa anke l-Ministru tal-Familja Michael Falzon għalilna l-istess diskors. Bħala ċifra, inti bħala Ministru tal-Anzjani m'għandekx ċifra ta' kemm fadal 80+ li għadhom ma tlaqmux. Ma taqax taħt ir-responsabilità ta' dan il-Ministeru. U l-anzjani tagħna għax laqas taħti imma jaqa' taħt il-Ministeru tal-Anzjani. Net News kien qed jistaqsi lill-Ministru Falzon li taħtu jaqgħu il-familji Maltin għaliex għad hemm ħafna familji ta' anzjani l fuq minn 70 sena li għadhom mhux biss ma natawx il-vaċċin imma saħansitra għadhom lanqas biss irċevew l-appuntament. Iżda l-Ministru Falzon ma kellux informazzjoni dwar kemm familji anzjani għadhom qed jistennew. Waqt konferenza tal-ħabarijiet li kienet qed tingħata mill-Ministru Michael Falzon flimkien mal-Ministru Giulia Farrugia Portelli, staqsejna wkoll il-Ministru responsabbli mill-inklużjoni dwar persuni vulnerabbli li għadhom qed jistennew il-vaċċin. Għal dan il-Ministru Farrugia Portelli qalet li persuni vulnerabbli li qegħdin irreġistrati mal-Aġenzija Support qed jirċievu l-vaċċin. Iżda persuni oħra li mhumiex iridu jistennew l-istedina tagħhom mill-Ministeru tas-Saħħa. Dwar il-kumplament tal-persuni b'diżabilità illi mhumiex membri jew inkella ma jattendux dawn iċ-ċentri tal-Aġenzija Support, il-Ministeru tas-Saħħa hija tibgħat batch għal dawn il-persuni. Dan kollu fl-isfond ta' nuqqas ta' trasparenza ċara dwar kif qed isir ir-rollout tat-tilqim. B'mijiet ta' persuni li ġa ħadu l-vaċċin jirċievu t-tielet u r-raba' appuntament. U anzjani tal-fuq minn 80 sena li suppost diġa ħaduh li għadhom jistennew.